Sillej, fil-palazz fejn naħdmu xuġġat waħda tinkiteb li gerset il-kolla, sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu, rata mqaret. Kontet ngħidilkom, għax dil-koka qasmet l-qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fejn maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu raw, għaddu, miftuħ dejjem il-bib u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Ara, intom hawn. Hemmnuni ninsab ix-xukkjata. Miskin Bertu, għaltilkom Klementa xi ġralu. Kemm bat miegħu. Issa qed jiddispjaċini ma mhux ħanejt xejn iżjed, ma rrid ngħid xejn iżjed. Ħanħalli lila tgħidilkom. Ħanaqra ktieb ara. Oh, Bertu, Bertu. Meta ebu lil wien. Tgħid xi ġrala l-mama illum. Mis-sodda ma tiflaħx tqum. Qalet li mhux qed tara l-wien, imma dlam ma' kullimkien. Sabiex id-dawl żgur ma tarax tebqet ukoll għajnejha, tafx. Saħansitra qalqet it-tieqa għax ħasset qalba tfur bid-dieqa. Għajjiena tħossa mingħajr ħeġġa, jien ma nixtieqx nara imweġġa. Hemm bżonn min ifakkara ftit li jiena inħobba biss irrid. F'daqqa waħda issakret ġewwa għax xejn ma bdiet tħossha sewwa. Ma bdietx tinħasel spiss kuljum, bilkemm is-sodda tkun titqum. Ma tiekol xejn, tgħid bla aptit, timtet fis-sodda biss tkun trid. Jeħtieġ nitkellmu mat-tabib ħalli s-serħan mill-ġdid issib. Jekk hemm bżonn tieħu l-mediċina sa ma jfetx id-dawl ftar fil-mina. Bejt tan-nieqa, bewsa u tbissima insib nerġa' lill-ommi il-qadima. Narala wiċċa ħelu ferħan meta nħares lejn fomma daħkan. Ejja kantali, ħanala għajnejja, għannaqni ħanini, orqod ħdejja. U hekk bil-mod il-mod, bil-mod il-mod. Nisma' mill-ġdid dak leħnek sod. Terġa' tfeġġ dinja mimlija kulur. Fis tejb id-dieqa flimkien mad-dulur. Erġa' ħu ħsiebi, aħsilni, itmani, għax naf li kuntenta trid tarani. Inħobbok ħafna ħafna mamma tiegħi, irridek titanna u waħda sewwa miegħi. Bl-imħabba u l-kura se tkun aħjar żgur, f'dinja sabiħa u mlewna b'kull kulur. Tgħid, anka lil Bertu kelli inti iktar imħabba u kura.